Estis il-ftehim soċjali bejn il-Ministeru għall-Politika Soċjali u l-Fondazzjoni midla mad-dawl li se jwassal fost oħrajn sabiex jissaħħu s-servizzi lill-priġunieri biex jintegraw lura fil-komunità. Bħala parti minn dal-ftehim se jingħataw ukoll appoġġ lil qrabathom speċjalment lill-ulied tal-priġunieri. B'dal-ftehim se jkun iffinanzjat servizz ġdid ta' aftercare fil-komunità, kif spjega chairperson tal-Fondazzjoni George Busuttil. Se nkunu qegħdin naffru iktar għajnuna f'dik li hija aftercare. Li meta bniedem joħroġ fil-ħabs mhux jaqa' waqa' fil-limbu imma se jsib għajnuna biex tgħinu jerġa' jintegra fis-soċjetà. Fl-iffirmar tal-ftehim il-Ministru Michael Falzon qal li l-Gvern qed jgħin lil min żbaljax jemmen li xorta waħda għandu jingħata iċ-ċans jimxi l-qudiem. Il-Ministru Falzon qal li jeżistu ħafna stier ta' suċċess wara ruħu konvinti li għajnuniet bħal dawn jagħmlu d-differenza. Intant il-Fondazzjoni midla mad-dawl iċċelebrat 30 sena mindu twaqfet illi matulhom kompli tissaħħaħ il-programmi residenzjali tagħha fosthom is-servizzi ta' dar bla ħitan, l-ewwel kien u ġieħu tama. Intqali fl-aħħar 3 snin 2600 individwu irrikorrew għas-servizzi ta' terapija illi toffri l-Fondazzjoni midla mad-dawl.